F'Malta qed jiġi installat netwerk ta' quantum communication biex l-entitajiet pubbliċi, kemm lokali u anke dawk fl-Ewropa, ikunu jistgħu jikkomunikaw bejniethom b'iktar sigurtà. Il-quantum communication hija sistema iktar sigura minn networks ordinarji u kapaċi tilqa' iżjed mill-attakki fuq l-internet bħal hacking u leaks ta' data personali. Bħalissa qed isiru konnessjonijiet fil-Fakultà tal-ICT fl-Università ta' Malta biex tinħoloq il-bażi għal din l-infrastruttura diġitali fil-pajjiż. Ma' TVM News, l-akkademiku u kap eżekuttiv ta' kumpanija ta' cyber security Andrea Xwiereb spjega ftit mill-vantaġġi ta' din is-sistema sofistikata. Jekk timmaġna computer ordinarju bħala kollezzjoni ta' switches kif huwa, switches ta' mixewl jew mitfi. Quantum computer huwa magħmul minn dak li jgħidulhom qubits li jistgħu jkunu mixewlin, mitfin u tnejn li huma f'daqqa. U da jagħti ċertu superpowers, ħalli quantum computers jagħmlu ċertu affarijiet li mhumiex kapaċi jagħmlu computers ordinarji. Il-ġimgħa li għaddiet, il-Gvern Amerikan ippubblika standards ġodda ta' kif tista' tiġi indirizzata s-sigurtà tad-dejta taċ-ċittadini fuq l-internet. Il-pjan hu li l-Unjoni Ewropea timxi fuq passi simili tal-Istati Uniti biex l-entitajiet pubbliċi kollha fil-blokk Ewropew jibdew jikkomunikaw bejniethom bil-quantum communication li hija sistema iktar sigura. Il-professur Xwiereb qal li fix-xhur li ġejjin il-ħaddiema tas-servizz pubbliku se jirċievu taħriġ dwar kif titħaddem din it-teknoloġija. Malta qed nibnu netwerk prototipiku għal quantum key distribution li eventwalment ħajspandi ma' Malta u Għawdex kollha biex is-settur pubbliku Malta, ngħidu l-Ministeri, Mita, etc., ikunu jistgħu jitkellmu bejniethom tal-imod li huma siguri kontra kull forma ta' attakk minn quantum computers oħrajn. Il-professur Xwiereb qal li b'investiment ta' 9 miljun euro mill-Unjoni Ewropea u l-privat dan in-netwerk sigur se jiżdied għal 15-il post f'Malta. Bħalissa fil-pajjiż jeżistu żewġ ċentri tad-dejta operati mill-Mita fosthom dak f'Santa Venera li fihom se tkun tista' tinħażen l-informazzjoni min-netwerk tal-quantum communication.